sabiħa. Ħuss. Ġmil ta' ton. Tiċbet l-tlattija fuq il-television. Għaliex intom ta' barbetta? Inselmulkom u nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. U llum se ngħidulkom, sinjuri, 10 punti interessanti dwar din it-triq, Triq San Girgor. Qabel ma bdiet tinbena il-Knisja Parrokjali taż-Żejtun fl-1692, din ta' hawnhekk li ħafna nies jafuha bħala il-Knisja ta' San Girgor kienet il-Knisja Parrokjali. Imma fil-verità meta San Girgor xejn imma hija ta' Santa Katarina. U f'passas sigriet ġewwa l-Knisja instabu bosta Adam u l-perit Ruben Abela b'50 sekondi se jispjegalna x'inhuma. Sewa l-Adam fil-passaġġ sigriet ġie skopert 51 sena ilu waqt li kienu qegħdin xi xogħlijiet. L-anzjani dejjem kienu jgħidu li kienu jeżistu passaġġi segreti, però dejjem ifittxuhom fl-aħħar sabuhom. Meta nstabu nħolqu storja li dawn kienu nqabdu hemm meta sar l-aħħar ħbit tat-toroq fl-1614. Però qed isiru studji bħalissa fuq l-Adam, saru anke oħrajn fl-aħħar ta' snin 70, l-Adam mhux hemm bħalissa qed isiru studju fuq l-Adam ħalli naraw naqra żmien ta' meta għexu ħanejdu hekk u x'kienu jiklu eċċetera. Nittamaw li din l-istorja nsibu tara. Dan San Girgor u di triq San Girgor u dawn ħadu isimhom minn proċessjoni importanti li kienet issir nar l-ewwel erba' fuq lejt. Sa 20 ta' snin ilu din il-proċessjoni kienet titlaq mill-imdina, mill-katedral u kienet tiġbor fiha ħafna fratellanzi u pellegrini. Di tant kienet festa importanti illi l-arus meta kien jiżżewweġ lill-arusa kien iwegħda li joħodha l-imnarja u din l-attività. U wara li tispiċċa l-proċessjoni, ħafna min-nies kienu jerħula lejn Marsa Xlokk biex jieħdu l-ewwel awma tagħhom. Ħalli għalek kien hemm ukoll nies li kienu jmorru direttament għall-awma u kienu jaqbżu l-proċessjoni. Ej. U feluq is-seklu 19 u fil-bidu tas-seklu 20 bdew jinbnew daw il-ħafna palazzi sbieħ u kbar, illi ħafna minnhom għandhom ġonna fuq in-naħa ta' wara tal-binjiet. Tal-ħut, x'ismek int? Margaret. Margaret, isma' x'għandna tajjeb. U għandna naqa' ton sabiħa. Ħuss. Ġmil ta' ton. Isma' inti dejjem tiġi f'di triq San Girgor? Hija dejjem hawn. Kemm ilek? Inni xi 20 sena. 20 sena. U taf għalfejn di triq hija daqshekk speċjali? Iwa, ħabba fija jaqgħu. Ukoll. Imma x'fit 3/4 ta' kilometru insibu ħafna stili ta' arkitettura differenti. Eżatt, għandna waħda qudiemna. Vera, brava. Fil-fatt f'di triq insibu daħlita ta' gotiku, barokk, neoromanesk u neoklassiku. Inti ta' fejn joqgħod il-President? Hawnhekk ħi. Kun hemm dal-ħin. Mhijiex qiegħed X'namber? Issa n-numru ma nafux Titriq. lanqas. Le San Girgor qed tiċbet l-tlattija fuq il-television naħseb. Għaw, George Vella joqgħod. George Vella joqgħod. U tafu? U skur ħabib tiegħi ħafna. U din fl-aħħar sibnija hija r-residenza tal-eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta, Dr. George Vella, illi kif smajna jaf il-ħafna żwieten. Żewġ affarijiet interessanti fit-triq San Girgor hija di tnaqqixha ta' xini fuq il-ħajt. U din il-kaxxa tal-litri li għadha tintuża sal-lum il-ġurnata. Dan għandek ġuħ, naqqas ġuħ, kważi abtit ta' xaġa tajba. Mela bil-fors t-tiqaf għanda, jaħna. Għaliex intom ta' barbetta? Ma nafx. Ma tafx? Ma nafx. Żgur mhux għax għandek il-barbettijiet. Le għax għandu widnejk. Leqqas, isma' kemm ilkom hawn? Għawina 85 sena. 85 sena. U għabel kuna faċċata. Ma tidirhomx, eh? Faċċata kemm kontilkom? Faċċata għala ximit sena. Mhux Mux jien, m'għandix żmien daqshekk jien. U kellek tgħidilna l-ispeċjalità, it-top. Fimni, għaxi xifiċċuna n-nies ħanajt. Imbans, tal-kafe, Level pie. biskuttelli, imma dawk iktar riċenti. Top. Tajba, aħjar. Grazzi, u keep it up kif jgħidu. Grazzi ħafna. U biex nagħlqu triq San Girgor, ġejna fi ġnien San Girgor, jew inkella ġnien la Mejja Żwieten. Ara ftit. O kemm pjaċiri jagħtinieħu, kemm qed inħossni ferħan, ela
il-program dan użan. Bizbuħija f'dal-ġnien nara, impaxxil il-qalbi għandnejja. Ġew sabiex għawni fil-mjawna f'dal-ġnien blisem tal-għannejja. Dan il-program ġejna namlu u kemm inħossni sodisfat. Jiena pjaċir kemm jatnieħu għawil għaliex hawn intqajt magħkom. Tal-li ġejtu iżżuruna minn qalbi nirringrazzjakom.